Is-swar tal-Kottonera taw identità lin-nies ta' tliet bliet li minnhom beqgħu magħrufa bħala n-nies tal-Kottonera. Is-swar tal-Kottonera bdew jinbnew f'Awwissu tal-1670 u huma ddisinjati mill-arkitett Taljan Antonio Maurizio Valberga. Kienu bnew biex jisaħħu l-fortifikazzjoni tal-Birku li Isla u Bormla wara li fis-snin ta' qabel kienu bnew is-swar ta' Santa Margherita bl-intenzjoni li jipproteġu mal-40,000 ruħ li setgħu jirrisjedu għall-kent tagħhom. Id-deputat laburista Glenn Bettingfield, koordinatur eżekuttiv tal-Kumitat għar-Riabilitazzjoni tal-Kottonera, għalli bħalissa għaddej xogħol ta' tħejjija biex jibda r-restaw ta' dawn is-swar li huma mifruxa fuq 7 kilometri. Id-direttorat ta' restawr tiġa beda b'xi xogħlijiet ta' restawr però fuq naħa ta' ġewwa ta' swar. Jiena informat ukoll mid-direttorat ta' restawr li fil-żmien li ġej mistennew jibda xogħlijiet ta' restawr fuq il-naħa ta' swar magħrufa bħala San Ġwan, u mbagħad wara sussegwentement San Pawl u anke l-inħawi ta' swar ta' Ħażabbar magħrufa bħala Notre Dame. Dawn qed jistmaw li jkunu jistgħu jibdew għal aktar tard matul is-sena d-dieħla. Il-Kottonera bħalissa għaddejja minn perjodu ta' riġenerazzjoni wara li l-Kabinett approva l-viżjoni għal Kottonera kif infassla fis-snin li għaddew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.